Malta bi tradizzjoni qawwija ta' pajjiż Kattoliku li rat 4 żjarat ta' żewġ papiet f'10 snin għandha preżenza qawwija fil-Vatikan u għall-Kardinal Malti Prospero Grech dan għandu tifsira qawwija. Mhux tiegħi biss, is-segretarju tiegħu Malti, Monsignor Alfred Xwiereb. Mbagħad hemm oħrajn jaħdmu fil-kongregazzjonijiet, hemm is-segretarja reġistrato fil-eduzzjoni kattolika, fil-istampa tal-Vatikan, edizzjoni Vatikani. Il-fatt li għandu segretarju tiegħu Malti u jaf li Maltini jaħdmu fil-Kurja, naħseb jiena li nispera mbagħad li xi darba jagħmel żjara lil Malta wkoll, tistgħu taraw intkom bajnejkom. Il-Kardinal Prospero Grech jistqar li l-Papa Franġisku mhux li kien jafu għalkemm kienu jiltaqgħu meta kien jitlaqqa l-Konċistorju, iżda minn meta beda jitlaqqa l-konklavi li eleġġa lill-Kardinal Jorge Mario Bergoglio bħala Papa, il-folja inqalbet. Huwa għaddes Sant'Anna fil-parroċċa tagħna tal-Agostinjani u għaddisna miegħu jiena u komastri biss. Wara, mbagħad ħareġ isellem il-poplu u reġa' daħal fis-sagristija. Fis-sagristija għalli isma' għalli prosit ta' dik il-meditazzjoni li għamiltilna. Għalli ma għaraftix ħareġ minna. U punta leħ nifsu. Infisser bħala bniedem twajjeb u li għandu punti prinċipali li tiġa saħaq fuqhom, il-Kardinal Prospero Grech jirreferi għal faqar u l-umiltà tal-Papa Franġisku u li jażel lil San Franġisk bħala il-mudell tiegħu f'dan il-pontifikat. Il-Kardinal Grech żied li ħares il-qudiem lejn l-enċikliċi tal-Papa Franġisku li jkunu jirriflettu s-sitwazzjoni soċjali, ekonomika u politika tad-dinja għax il-verità hi li fis-sitwazzjoni ta' bħalissa il-Knisja Kattolika trid issemma leħinha. Preferenza l pożizzjoni ibsa li ħafi żmien li kien arċisqof fl-Arġentina, partikolarment dwar iż-żwieġ u l-adozzjoni ta' tfal minn koppji tal-istess sess, kif ukoll l-abort, il-Kardinal Prospero Grech qal li jistenna li jsegwi dak li qalu papit qablu. Dawn huma punti li l-Knisja qalet irrinunċjabbli, non negozjabbli il-papit kollha qalu, ġifieri jiena naħseb li huwa Papa Franġisku naħseb li ibiddel ħafna affarijiet mill-istil wara tal-papiet, imma ma jistax ibiddel id-dottrina. U jifieri isegwi dak li qalu papin oħrajn. Dwar l-iskandli tal-abbużi sesswali fuq minorenni minn membri tal-kleru u l-allegati akkużi ta' korruzzjoni fil-Vatikan, il-Kardinal Grech qal li l-Papa Bergoglio se jkompli jibni fuq dak li bena il-Papa Ratzinger mejjun tant tajjeb minn Monsignor Charles Scicluna, illum l-Isqof Awżiljarju f'Malta li għamel xogħol ta' pulizija u ta' tendif.